today il-jum dedikat l-tfal huwa ħsibna li huwa the best way kif aħna nistgħu iżjed nagħtu informazzjoni fuq it-teknoloġija għaliex it-teknoloġija daqskemm hija tajba tista' tkun ta' detriment ukoll għat-tfal tagħna. F'konferenza l-ħamis filgħodu tnieda studju dwar kif l-użu tat-teknoloġija diġitali qed ibiddel b'mod sinifikanti l-esperjenzi tat-tfal u jaffettwa l-iżvilupp fiżiku, emozzjonali u soċjali tagħhom. Waqt li analizza l-benefiċċji u r-riski meta tfal jiġu esposti għat-teknoloġija diġitali b'mod bikri, l-istudju joffri stampa ċara tar-realtajiet li qed jiffaċċjaw il-ġenerazzjonijiet tal-lum f'pajjiżna. Ir-rapport huwa bbażat fuq riċerka lokali u internazzjonali kif ukoll konsultazzjonijiet ma' tfal, ġenituri, edukaturi u professjonisti fis-saħħa mentali u l-politika soċjali. Il-Kummissarju għat-tfal Antoinette Vassallo tenniet li l-uffiċċju tagħha kompla jindirizza dawn l-isfidi bi proġett nazzjonali bħal Be Smart Online, kif ukoll permezz ta' dan l-istudju li għandu lan li jifhem aħjar kif it-tfal jistgħu jiġu mejjuna innaqsu l-konsegwenzi negattivi tal-użu tat-teknoloġija u jgawdu l-benefiċċji kulturali u soċjali tagħha. Preżenti għal din l-okkażjoni il-Ministru għall Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon enfasizza li f'kull deċiżjoni nazzjonali il-ġid tat-tfal għandu jibqa' priorità assoluta. U issa li għalkemm it-teknoloġija tiftaħ orizzonti ġodda ta' tagħlim u kreattività qed toħloq ukoll sfidi u riski ġodda fuq il-benesseri tat-tfal waqt li s-soċjetà trid tgħin li tfal jiżviluppaw bilanċ b'saħħtu. Għandna dover bħala soċjetà li ninkludu lil kulħadd fuq qudiemnet nazzarda ngħid lit-tfal u nipproteġuhom. Kien hemm sfidi differenti fil-passat, illum għandna sfidi ġodda, għandna sfidi fuq dak li huwa medja soċjali, sfidi li huma kbar u li rridu għandna naqdu l-kol flimkien biex naraw li t-tfal tagħna nipproteġuhom u naslu biex ikollna soċjetà aħjar. Kif sab l-istudju tali riski jvarjaw skont l-età tat-tfal, l-istat soċjo-ekonomiku tagħhom u l-involviment tal-ġenituri, waqt li jirrakkomanda strateġija estensiva u maquda b'kollaborazzjoni bejn il-Gvern u l-pjattaformi diġitali biex jiġi żgurat kontenut xieraq.